F'Settembru tal-2009 l-MKAS daħal fi ftehim ma' konsulent partikolari. Dan il-konsulent kellu jitħallas 2,000 euro għas-servizzi tiegħu fuq medda ta' 6 ġimgħat. Madankollu dan il-ftehim ġie estiż għal 7 darbiet bil-konsegwenza li dan il-konsulent baqa' joffri s-servizzi tiegħu sa tmiem l-2010. U minflok tħallas 2,000 euro, spiċċa biex tħallas 25,000 euro. Meta l-uffiċċju tal-awditur talab biex jingħata informazzjoni dwar l-ingaġġ ta' dan il-konsulent, l-MKAS ma kienx f'pożizzjoni li jagħmel dan kif ma kienx f'pożizzjoni li jipprovdi l-attendance sheets tiegħu. Instab ukoll li 18,000 euro imħallsa lil dan il-konsulent ma kinux koperti minn irċevuti. L-uffiċċju tal-awditur sab ukoll li l-MKAS kienet iħallas il-kont tat-telefon tad-dar ta' wieħed mill-uffiċjali tal-kulleġġ mingħajr ma kienet teżisti l-ebda approvazzjoni. Mill-istħarriġ li wettaq l-uffiċċju tal-awditur sab ukoll li żewġ lecturers partikolari tħallsu aktar minn 2,000 euro mingħajr ma kienu ppreżentati d-dokumenti biex jiġġustifikaw dan l-istess ħlas. Irriżulta wkoll li l-MKAS tħallas 4,000 euro għal aktar minn 180 siegħa ta' lectures li iżda ma kinux koperti bl-ebda kuntratt. L-uffiċċju tal-awditur irrimarka li minkejja li l-firma ta' lecturer ieħor partikolari kienet qed tkun differenti fuq numru ta' dokumenti, il-ħlasijiet lilu kienu approvati kollha. 12 il-pagaments li kienu jammontaw għal aktar minn 26,000 euro ma kinux koperti minn irċevuta tal-vet. Imma l-uffiċjali tal-MKAS naqsu milli jirrapportaw dan kollu lid-Dipartiment tal-Vet kif suppost kellu jsir.